sibna ruħna aħjar mill-id-dar. Il-carers jieħdu ħsibna sew u jagħmlulna diversi attivitajiet, però nixtiequ servizz tal-ikel iktar personalizzat. Dawn huma uħud mill-kummenti li l-anzjani qasmu mal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjara li saret fid-djar tal-anzjani tal-Imtarfa. Dan bħala parti minn sensiela ta' żjarat li se jagħmel il-Prim Ministru ma' diversi gruppi fis-soċjetà sabiex b'mod personali jisma' dak li jaħsbu n-nies dwar it-tmexxija tal-pajjiż. Fosthom x'miżuri tal-Gvern naqtuhom sissa u x'jixtiequ jbidlu. Bekk li rim mill-laqat ma' min ifassal u jimplementa l-miżuri, il-Prim Ministru seta' jara r-riżultati tad-deċiżjonijiet fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. Il-protagonisti tal-laqa jkunu l-anzjani ma naqas li l-kliem jaqa' fuq il-pensjonijiet li raw l-ewwel żieda f'25 sena. Is-semmit ukoll lotja li l-anzjani li ħadmu għal perjodu ta' żmien iżda ma ħallsux biżżejjed bolla biex jikkwalifikaw għal pensjoni. Mill-att ta' kwalità ta' ħajja fid-djar tal-anzjani issemmew l-standards il-ġodda li daħlu fis-seħħ u li iwasslu għal kwalità ogħla fis-servizz mogħti lill-anzjani. Fil-fatt, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Karwana fissret kif saret pressjoni biex isiru attivitajiet varji għall-anzjani li jvarjaw minn attivitajiet fid-dar stess bħal crafts u sfin għal oħrajn barra mid-dar bħas-sajt u ħarġiet kulturali. Dan kien possibbli wkoll permezz ta' iktar taħriġ u kundizzjonijiet aħjar lil ħaddiema. Permezz tal-introduzzjoni tal-Kummissarju tal-Anzjani se ssir iktar faċli biex l-ilmenti tal-anzjani jinstemaw u tittieħed azzjoni fil-pront. Ma naqas l-amministrazzjoni tad-dar tal-anzjani tal-Imtarfa juru l-Prim Ministru ix-xogħol tal-istrutturar li qed isir fil-ward tan-nisa li tessa' mal-24 anzjan. Xogħol li qed isir biex l-anzjani jingħataw kmamar iktar sikuri u tal-ogħla livell.